Tul il-jum tal-ħadd bosta Maltin u turisti marru bih ġarhom fl-imġar biex iduqu dak li joffri l-prodott Malti fil-Festa Frawli. Hawn wieħed seta' jara u jixtri frawli Maltin u kif ukoll prodotti marbuta magħhom fosthom diversi ħelu tal-frawli. Din kienet l-ewwel edizzjoni ta' Festa Frawli f'sentejn, hekk kif minħabba l-pandemija l-aħħar żewġ edizzjonijiet ta' dan l-avveniment tant mistenni ma setgħux isiru. One News żar l-imġar fejn seta' jara l-andament b'saħħtu ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-prodott Malti. Dawk li kienu hemm ibieħu l-prodotti tagħhom li tkellmu ma' dan l-istazzjon sostnew kif din edizzjoni kienet waħda ta' suċċess kbir. Bażikament hawn ħafna turisti wkoll u jidher li hawn atmosfera sabiħa u jisom nies qed jieħdu pjaċir. Naħseb li rġajna suċċess fuq il-Festa Frawli. Għavolja kanna sentejn joqsejn minħabba il-Covid. Naħseb dis-sena kanna suċċess kbir. Intant dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' xi nies li ħadu vantaġġ mit-temp sabiħ u esperjenzaw dan l-avveniment maħbub fil-kalendarju Malti. Apparti l-frawli ħelu huma sostnew li raġuni partikolari għalfejn ġew bih ġarhom hija sabiex jippromuovu l-prodott ta' Malta. Sabiħ, efhem ilha ma tinfetaħ sentejju. U l-aħħar li ġejna ġifieri f'2018 u tieħu pjaċir, jisek dak. ġejna hawnhekk, ġejna mal-mara u għandna ġilt ħbieb, ħadna gost ħafna. Frawli il-mara tixtru mhux jew ma niklux, idarrasni. M'għax tagħmel, però xtajna xi ħaġa dejjem nieħdu magħna. Jalla kulħadd jagħmel bħalna ħammexxu l-prodott li huma tagħna il-Maltin.